Il-pitch tal-Waterpolo f'Marsa Mxett ingħata lill-Valletta United Waterpolo Club. Il-Gvern tal-Art lill-Valletta United Waterpolo Club b'ċans temporanju għal 49 sena. Il-klabb Belti tal-Waterpolo se jkun qed jinvesti ma' 2 miljun u 900,000 euro sabiex jitranġa l-pitch u jkun mammar b'faċilitajiet moderni. Il-pixxina se ġim saħna fil-waqt li l-ilma li se jintuża se jkun ilma ħelu. Dan sabiex il-plejers tal-Waterpolo tal-klabb Belti ikunu jistgħu jagħmlu t-taħriġ f'din il-pixxina. Victor Spiteri, President Valletta United Waterpolo Club, fisser kif il-ħolma tal-klabb saret realtà u fl-aħħar se jużaw il-pitch li tħalla fi stat ta' abbandun għal diversi snin. Dan għal-proġett inna nistennuh. 4 snin u nofs issa. Sa fl-aħħar li wasal, għanibrow il-proġett li jixraq il-belt, għax il-belt m'għandniex post fej wieħed fej jista' jgħum u jagħmel. Il-pitch tal-Waterpolo f'Marsa Mxett se jkun mammar b'diversi faċilitajiet, fosthom ġim, kmamar fejn isiru l-laqat u ristorant. Il-perizz tal-proġett li tqabbad mill-klabb tal-Waterpolo Belti Klot Mallija spjega kif ix-xogħol fuq il-proġett se jibda Ladarba jsiru t-testijiet fl-ilma. Il-proġett mistenni tlesta fi żmien sentejn. Il-proġett ħajkonċerna refurbishment il-generation sħiħa tal-Waterpolo pitch li illum mill-iżdingar li hawn, il-proġett ilu magħluq għal diversi snin, partikolarment għax hawn ħsarat irreparabbli fl-istrutturi. L-unika ħaġa li fadal li forsi nistgħu nsalvaw hija l-basin fejn hawn l-ilma, però xorta ħajjiġi mċekken għal standards tal-lum. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima spjega kif il-Gvern impenja li jgħin aktar dixxilpini sportivi. Fosthom il-Waterpolo, sports li qed jattira lejh ħafna żgħażagħ u qed jikseb riżultati sbieħ. Jekk wieħed jara r-riżultati li kiseb dan l-aħħar it-tim nazzjonali Malta naħseb wieħed mal-ewwel jifhem li qed isir investiment f'dan l-isport u naħseb illi l-fatt li qegħdin iħarsu lejn il-klabbs tagħna tal-Waterpolo u qed intuhom il-faċilitajiet biex ikunu jistgħu jiżviluppaw u anke jsiru aktar professjonali fejn ikollhom areas li għandhom il-faċilitajiet kollha neċessarji sabiex jamministraw l-isport kif ukoll jistgħu jikkomplementaw ukoll mal-aspett kummerċjali.